F'attività politika fil-Birgu, il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Tabela ħabbar 3 miżuri oħra immirati li jkomplu jsaħħu l-inklużjoni u jtejbu l-kwalità tal-ħajja ta' persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom. Il-Prim Ministru Robert Tabela ħabbar li l-Gvern Laburista se jirdoppja l-għoti tal-first time buyers minn 10,000 euro għal 20,000 euro għal persuni b'diżabilità severa li jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Waqt l-avveniment fil-Misra li sar fil-Birgu, Dr. Tabela qal li jekk jingħata l-fiduċja, Partit Laburista fil-Gvern se jestendi l-iskema tal-ġimxejn għaż-żgħażagħ għal persuni b'mart bħal Alzheimer's u kundizzjonijiet bħal Parkinson's fejn l-eżerċizzju fiżiku jista' jservi ta' terapija. Qal li din mistennija tgħin ukoll persuni daħla aktar fleta. Ħabar ukoll li permezz ta' Sport Malta, Gvern ġdid Laburista jibda joffri lezzjonijiet tal-hawn bl-aħlas għat-tfal kollha ta' bejn 3 u 5 snin biex jitalmu jomu bħala mezz ta' eżerċizzju fiżiku pjaċevoli u għas-sigurtà tagħhom. Il-Prim Ministru qal li dawn it-3 miżuri komplu jibnu fuq dak li diġà tħabbar fosthom il-finanzjament kollu tal-ispiża tat-terapiji għal tfal ta' taħt 18-il sena b'diżabilità jew kundizzjonijiet neurodiverġenti bħal fiżjoterapija, occupational therapy u speech and language therapy. Qal li l-għanuwa biex dawn it-tfal jingħataw l-appoġġ kollu meħtieġ fl-iżvilupp tagħhom mingħajr pis finanzjarju fuq il-familji. U għażiet li persuni l fuq minn 18-il sena se jibqgħu igawdu mir-rifużjoni tat-taxxa fuq dawn is-servizzi, filwaqt li se jiddaħħlu wkoll dak li sejjaħ bħala budget personali għal dawk li jeħtieġuh. Spjega kif dan il-budget se jkopri mhux biss terapiji, iżda wkoll fondi biex persuna tilħaq il-miri tal-ħajja tagħha skont il-pjan individwali ta' support. Fakkar kif bħalma ħabar fil-bidu ta' din il-kampanja, ġenituri li jieħdu lil uliedhom għal terapiji u appuntamenti mediċi se jibbenefikaw minn 5 tim carers leave imħallsa li jistgħu jinqasmu wkoll f'sigħat skont il-bżonn. Fl-interventi tiegħu Dr. Tabela qal li kull proposta għandha valur anke meta tkun immirata lejn gruppi speċifiċi fis-soċjetà u sostna li l-politika għandha tiffoka fuq kif jinħoloq il-ġid u jitqassam b'mod ġust. Temi jgħid li l-viżjoni tal-Partit Laburista tibqa' waħda fejn iċ-ċittadin ikun fiċ-ċentru u enfasizza t-tema ta' Int Malta bħala riflessjoni ta' politika li tpoġġi lill-individwu fil-qalba tad-deċiżjonijiet.